Intervent f'waqtu minn uffiċjali ta' salvataġġ tal-Forzi Armati ta' Malta salva l-ħajja ta' raġel li nqabad f'mewġ qawwi mal-kosta f'ta' Sliema. Il-każ seħħ tlieta filgħodu fuq Facebook ġie spjegat kif iċ-Ċentru Malti għall koordinazzjoni tas-salvataġġ daħlitlu talba l-għajnuna dwar raġel fil-baħar fl-inħawi ta' Tinje. Immedjatament iċ-ċentru bat l-għajnuna ta' diversi taqsimiet fosthom helikopter tal-Forzi Armati ta' Malta u anki l-opra l-ġdida tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili imsejħa Manuccia. Wara li ġie lokalizzat ir-raġel l-ekwipaġġ tal-helikopter tal-Armata irnexxielu jsalvah. Il-persuna ngħatat ukoll għajnuna medika minn tim mill-Isptar Mater Dei li wasal fuq il-post biex jassisti. L-uffiċjal li ddendel mill-helikopter u salva lir-raġel huwa l-Staff Sergeant u Helicopter Rescue Swimmer James Borch. Fl-isfond tal-helikopter li assista fuq ix-xena tas-salvataġġ, Borch spjegalna f'kumment esklusiv ma' One News dak li esperjenza tlieta filgħodu għall-ħabta tal-10 f'aċċident li seta' kellu konsegwenzi ferm aktar serji. Dak il-ħin rajna persuna qiegħed jissielet fil-baħar fil-mewġ. Tkellimna mal-kru dak il-ħin stess, iddeċidejna li rescuer minna jinżel fuq il-blat ħalli jkun jista' jkun qiegħed hemmhekk jagħti l-assistenza li f'xejn kun nista' ninżel. Inżilt bil-bragadura, irbatt il-pazjent malaj kemm jista' jkun u hemmhekk kif rajt li qiegħed mirbut sew tajt is-sinjal lil winchman biex inkunu nistgħu ntallawh fil-helikopter f'post safe. L-awtoritajiet Maltin qed iwissu dwar riħ qawwi u maltemp fil-jiem li ġejjin. Għaldaqstant l-appell biex kulħadd iżomm il-bogħod mill-kosta u bekk jiġu evitati aċċidenti bla bżonn. Importanti li f'dal moment il-baħar ikun wisq imqalleb u perikolus, bekk nagħti appell lin-nies li iżommu kemm jista' jkun safe ħalli nevitaw perikli bħalma ġara llum ir-rescue li ġara llum.